L-għażla tal-BWSC għall-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara ma kienx l-unika konflitt ta' interess li kellu David Spiteri Ġinġel fil-Korporazzjoni Enemalta. Fi żmien meta kien jokkupa l-kariga ta' kap eżekuttiv l-Enemalta, l-korporazzjoni kienet ħadet deċiżjoni illi tmur għal sistema ta' smart metering. Dan il-kuntratt kien jiswa 70 miljun euro u kien ġie konkluż mal-kumpanija IBM. Bħala parti mit-tħaddim tas-sistema tal-smart metering, il-kumpanija DataTrack kellha tipprovdi s-servizz biex il-konsum ikun jista' jinqara permezz ta' probe imwaħħal ma' kull meter tad-dawl. Il-ġurnal kulħadd żvela kif Spiteri Ġinġel fanqas minn xarejn wara li spiċċa mill-kariga ta' CEO fl-Enemalta inħatar kap tal-Consultancy Business Unit tal-kumpanija DataTrack. Id-DataTrack hija wkoll kumpanija ta' Zarem Vassallo, il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista u kuntrattur lokali tal-kumpanija BWSC. Kien Spiteri Ġinġel li għażel lill-BWSC biex tmexxi x-xogħol fuq il-Power Station f'Dellimara. David Spiteri Ġinġel huwa persuna qrib ħafna ta' Lorenz Gonzi, tant li fl-aħħar snin kien fdat ukoll imexxi l-Aġenzija Governattiva MITS, illum Mita. Il-kumpanija Locus li tagħmel parti mill-kumpanija DataTrack ġieli daħlet għal kuntratti tal-Aġenzija tal-Gvern Mita li inċidentalment David Spiteri Ġinġel kien ukoll iċ-ċermen tagħha.